X'namlu Ton, nagħmlu xi programm fuq l-internet, pereżempju, possibilità. Jiena ili nagħmel il-programmi fuq l-internet għal dawn l-aħħar 10 snin. U jarawk in-nies. Jisimgħuni. Jisimgħuk. Ġifieri r-radju ħadtu fuq l-internet. Eżatt. Il-television nistgħu neħdu fuq l-internet. Iva, u rawni drabi oħra, ma jiena minix gustu zdaqsek Clare. Ma nafx jiena tinteressani ħafna dak kollu li jkun qed isir b'mod li qed jiżviluppa u qed jgħaddi din l-informazzjoni speċjalment minħabba l-fatt li tkun taf il-filosofija tal-bniedem u l-idejat tiegħu x'inhuma u vera nixtieq nirringrazzjak ta' dak kollu li qsamt miegħi llum. Pjaċir tiegħi. Ħadd gost kemm l-ewwel parti u kemm it-tieni parti. Kulħadd gost jieħ fid-dinja. Eżatt, imma jiena naqa' minn kollox inkun irrid hekk dik in-nofsija qabel ma noqgħod nara l-programm mhux għal normalment nippreżentah imma nies ukoll li jaraw mhux għal kulħadd tiskanta kemm jieħdu gost b'nies differenti sempliċiment għax bħalek ukoll jaraw li f'nies hemm dik il-ħaġa li tista' tgħallmek, dik il-ħaġa li tista' tieħu minnha. Jiena nitgħallem minn għand kulħadd. U ma jagħmluhom il-bot mit-television, jiġifieri ċert illum wasalt għandhom ukoll. Ton, xi ngħidlek thank you. Grazzi lilek. Għandek dejjem minn ħajirbaħ nhar is-sibt? Sfortunatament dan il-programm irrekordi ġimgħat qabel, allura ma nafx. Min irid ikun jaf imur fil-website personali tiegħi, ToniSant.com. U tkun tafux qed naħseb issa waqt li qegħdin taraw dan il-programm. Tajjeb ħafna. Grazzi Ton, kelli nieħu l-opportunità għaliex kif tafu Toni mhuwiex ma jkunx jgħid Malta ħlifa l-ftit jiem l-ewlem u allura ħataft l-okkażjoni jien ukoll. Ma insellmilkom inkompli nirringrazzja minn qalbi lit-telespettaturi kollha li jsegwu dan il-programm u nistidinkom biex tkomplu tarawh bħas-soltu il-komplement ta' din il-ġimgħa. Għadha niltaqa' magħkom f'11:nofs. Ciao ciao.